Selmulkom, eżiet semmija f'dawn il-ġranet tal-kwindiċina ta' Santa Marija. Issa nibdew kull jum fit-28 10 minuti qabel biex ngħidu flimkien din it-talba għażiża ta' tħejjija għall-festa ta' Santa Marija. Nħeġġiġkom li s-Santwarju ta' Pino għadu propju kemm ħareġ il-kopja ta' dan il-talb li se ngħidu flimkien tistgħu takkwistawh mis-Santwarju biex anke mbagħad tgħiduha fid-dar tagħkom. It-talb li sejrin ngħidu flimkien f'dawn il-jiem huwa meħud mill-Knisja tal-Lvant u mill-Knisja tal-Punent, l-Orjentali kif ukoll aħna. U dan biex isseħħ dak li kien iħobb jgħid il-Papa Ġwanni Pawlu it-tieni, il-Knisja tibda tieħu n-nifs biż-żewġ pulmuni tagħha. Kif sejrin taraw matul dawn il-ġranet, it-talb huwa kollu talb Bibliku mimli simboliżmu u tagħlim sabiħ dwar Omna Marija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-paċi ta' Kristu rxost, rebbieħ fuq il-mewt u id-dnub, li tella fis-sema lill-Ommu u l-Verġni Marija tkun magħkom il-koll. Nitolbu. U Alla feddej ta' kulħadd, għammilna denji li jinqimu u niċċelebraw bi spiritu safi u ġisem meħlus mid-dnub dan il-jum kbir ta' festa tal-Omm imbierka, flimkien mal-qtajiet tas-sema, mal-kori tal-qaddisejn, tal-Apostli u għat-talb tagħha, żomna u eħlisna minn kull ħażen tal-ġisem u tar-ruħ. O Kristu mulej u Alla ta' dejjem. Amen. Sejjinat dak li jsejħu l-Knisja tal-Orjent it-troparju huwa bħala antifona mimlija kif qedtilkom simboliżmu Bibliku dwar il-Verġni Marija u li jurina wkoll min hi Marija. O Omm ta' Alla, inti id-dilja vera li tagħti il-frott tal-ħajja. Aħna nitolbuk o Sultana, idħol għalina flimkien mar-rebbieħa u l-qaddisejn sabiex niksbu il-maħfra u ħniena ta' urieħna. Mill-Evanġelju skont San Ġwan. Jiena id-dilja vera, missieri l-bidwi. Kull fera li fija ma tagħmilx frott jaqtaħħa u kull waħda li tagħmel frott jiżbora u jnaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġajin daf minħabba l-kelma li jettilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja, intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Fit-troparju Marija hija imfaħra bħala d-dilja li tagħti l-frott. Marija tagħti l-frott għax baqgħet magħquda ħaġa waħda ma' Ġesu. U għalhekk Marija tnissel f'ġufa id-dilja vera. Marija hija l-fera magħquda ma' Kristu. Ejjew nitolbuha f'dan it-tieni jum tal-kwindiċina biex aħna wkoll inkunu frijej ħajjin magħqudin mad-dilja ma' Kristu biex hekk ukoll nistgħu nagħmlu il-frott tal-imħabba vera. Ngħidu flimkien din il-ġelogatorja u għalhekk, o Marija wisq grazzjuża, inti l-Omm li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-Qaddisa Trinità, mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek inħennija ingawduk fl-eternità.
ngħidu issa flimkien it-tlet avamarijiet fġieħ it-tlet ijiem li l-ġisem ta' Marija dam fil-qabar kif talbitna nagħmlu il-Madonna ta' Pinu hawnhekk mill-kwadru tagħha. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Talba ta' eluq. Aħna il-fidili tiegħek inxandruk om qaddisa ta' Alla. U kif inud mirtana insebħuk, obelt li ma titċaqlaqx, ħajt li ma tinfdux, ħarsien li ma jiġġarrafx, u ken tar-ruħ tagħna. Ħarisna għalek minn kull periklu, lilna għaddejja tiegħek, om qaddisa ta' Alla, sabiex infaħruk bħala it-tama ta' ruħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana Almighty, Auftarek ċejnana, għaxinti til-għana. Madonna ta' Pinu, u timek elfana,
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Ketrin Sultana. Llum eżies il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-Isqof u d-Duttur tal-Knisja San Alfons Maria dei Liquori. Dan is-saċerdot qabel ma sar saċerdot kien avukat, mbagħad sa saċerdot u aktar tard anke Isqof u ddedika l-ħajja tiegħu biex jgħin lill-poplu jgħix ħajja tajba. U kiteb trattati sħaħ dwar il-morali, dwar il-mod ta' kif in-Nisrani għandu jgħix ħajtu. Ejjew nitolbu għalhekk biex bl-interċessjoni tiegħu aħna immexxija mill-Ispirtu Santu ngħixu ta' bilħaq il-ħajja tagħna għad-dunur ta' Kristu l-Mulej li sejħilna biex nimxu warajh. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti dejjem ixxettel fil-Knisja tiegħek eżempji ġodda ta' virtu. Atina li fil-ħidma għall-erwieħ ikollna l-ħerqa tal-Isqof San Alfons Maria dei Liquori biex miegħu nissieħbu fil-premju tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak is-sena fil-bidu tas-saltna ta' Sedekija, sultan ta' Ġuda, fil-5 xahar tar-raba' sena, Ħananija ben Għażur, profeta minn Gibon, ġie fit-Tempju tal-Mulej u taħt għajnejn il-qassisin u l-poplu kollu qalli. Hekk jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti Alla ta' Iżrael: jien kissirt il-madmat tas-Sultan ta' Babilonja. Sa sentejn oħra nġib lura f'dan il-post it-tagħmir kollu tat-Tempju tal-Mulej li Nabucodonosor, is-Sultan ta' Babilonja, ħa minn dan il-post u ġarru fil-Babilonja. U nreġġa' lura wkoll lejn dan il-post lil Ġekonija ben Ġeokamin, is-Sultan ta' Ġuda, u wkoll lit-turrufnati kollha ta' Ġuda li marru f'Babilonja, oraklu tal-Mulej, għassan kisser il-madmat ta' Babilonja. Imbagħad il-profeta Ġeremija wieġeb lil Ħananija il-profeta taħt għajnejn il-qassisin u taħt għajnejn il-poplu kollu li kienu qegħdin fit-Tempju tal-Mulej. U l-profeta Ġeremija qallu: sewwa, jalla l-Mulej jagħmel hekk, jalla l-Mulej jagħmel li seħ dak li għadek kemm ħabbart u jġib lura f'dan il-post it-tagħmir tat-Tempju tal-Mulej u lit-turrufnati kollha minn Babilonja. Madankollu nitolbok tisma' dan li se ngħidlek f'udnejk u f'udnejn il-poplu kollu. Il-profeti li ġew qabli u qablek sa minn żmien ilu ħabbru gwerra, ġuħ u pesta għal ħafna pajjiżi u saltniet oħra. Imma l-profeta li ħabbar is-sliem ma jinarafx li hu profeta mibgħut tassew mill-Mulej jekk mhux meta isseħħ il-ħaġa li l-profeta ikun ħabbar. Imbagħad il-profeta Ħananija qabad il-madmat minn fuqhom il-profeta Ġeremija u kissru. U qal Ħananija quddiem il-poplu kollu: hekk jgħid il-Mulej, sa sentejn oħra hekk se nkisser minn fuqhom il-ġnus kollha il-madmat ta' Nabucodonosor, is-Sultan ta' Babilonja.
Wara li Ħananija il-profeta kien kisser il-madmad minn fuqon il-profeta Ġeremija, il-mulej kellem lil Ġeremija u qallu: Mur, kellem lil Ħananija u għejdlu: Ek jgħid il-mulej, int kissirt madmad tal-ħatab, iżda minn floku għad ikollok madmad tal-ħadid. Għax hekk jgħid il-mulej tal-eżerċti Alla ta' Iżrael: madmad tal-ħadid inqiegħed fuqhom dawn il-ġnus kollha, ħalli jaqgħu il-sira ta' Nabucodonosor, is-sultan ta' Babilonja, u jaqduh għax jien tajtu saħansitra il-bejjem tax-xari. Il-profeta Ġeremija qal lil Ħananija il-profeta: Ħananija, ismani nitolbok, ma kienx il-mulej li batek, imma int ġalt lil dan il-poplu jittama f'gidba. Għalhekk dan jgħid il-mulej: Ara, se nqaċtek minn fuq wiċċ il-art u int tmut din is-sena stess, għax bit-tħabbir tiegħek ridt ixxewwex kontra l-mulej. Ħananija l-profeta miet fis-7 xahar ta' dik is-sena stess. Il-kelma tal-mulej. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek, allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Biet minni triq il-gideb, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Tneħili qatt minn fommi kliem is-sewwa, għax jien fid-digrieti tiegħek nittama. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Ħajduru lejja dawk li jibżgħu minnek, dawk li jarfu l-preċetti tiegħek. Tkun qalbi blaħtija fil-kmandamenti tiegħek biex ma jkollix għax nistħi. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Jassuli l-ħżina biex jaqirduni, imma jiena ħsiebi fil-preċetti tiegħek. Mid-digrieti tiegħek qatt ma nitbiet, għax int kont li għallimtomli. Allimni mulej il-kmandamenti tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta semma l-aħbar tal-mewt ta' Ġwanni Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dgħajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu femmar u telqu warajh bil-mixi mill-ibliet. X'inniżel l-ard bid-dgħajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'insar fil-għaxija, id-dixxiepli tiegħu resqu lejh u qalulu: Dan post imwarrab u l-ħin għamel sew, ibathom lin-nies ħajmorru fl-irħula jixtru x'jieklu. Ma Ġesu qalilhom: M'għandhomx għalfejn immorru, għatuhom intom x'jieklu. U huma qalulu: Hawn m'għandniex ħlief 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Ġibuhom li hawn qalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qiegħda fuq il-ħaxix. Ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Refajnajh lejn is-sema, bierek, qasam il-ħobżiet u tahom lid-dixxiepli u d-dixxiepli newluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xeba u ġabru l-bċejjeċ li kien fadal u imlew minnhom 12 il-qoffa u kienu madwar 5,000 raġel dawk li kielu barra in-nisa u it-tfal. Il-kelma tal-mulej. Ibathom fl-irħula biex isibu x'jieklu.
It-tweġiba ta' Ġesu ma kienet xejn għajr. Għatuhom intom xieklu. U dan il-kliem għalux l-12 l-apostlu imma l-disċipli lil dawk li kienu dejjem madwaru dejjem jisimgħuh. Mhux li jinsertaw bħal dawn l-eluf ta' nies li forsi marru darba jew tnejn, imma dawk li qegħdin dejjem miegħu. U għalhekk din hija l-istedina li l-mulej qed jgħid lili u lilek. Għatuhom intom xieklu. U kif jien nista' nagħti xiekol lil ħaddieħor? Kif aħna nistgħu ngħinu lil xulxin? Dak li jagħmel Ġesu nistgħu nagħmluh aħna kuljum fil-ħajja tagħna. L-ewwel qabel kollox nintebħu li kull ma għandna anke jekk hu ftit ħobżiet, anke jekk huwa ftit tal-ħin, kull ma għandi huwa don li ġimoti lili minn Alla. U għalhekk l-ewwel qabel kollox jeħtieġ li dak li għandi imbierku. Nitlob il-barka ta' Alla. Ħansemmi biss ħaġa waħda. Kemm għadna ngħidu it-talba tal-barka qabel ma nibdew nieklu. Kemm qed inkunu rikonoxxenti lejn Alla kull filgħodu x'ħin inti tqum u tintebaħ li l-mulej qed jagħtik ġurnata oħra ta' ħajja ta' barka. Ejjew imbierku l-mulej għal dak kollu li jagħtina. Però niftakru li dak kollu li huwa jagħtina qiegħed jagħtihulna biex aħna inwassluh lill-oħrajn. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti, il-mulej jiġborna madwar il-mejda tal-kelma u tal-Ewkaristija biex ifissrilna l-Iskrittura u jqasmilna l-ħobs tal-ħajja. Jew imqawwijin minn din l-imħabba gratuita ta' Alla lejna inresqu it-talbiet tagħna. Għas-saċerdoti ministri tal-artal imqaddes sabiex ikomplu joffru lilna l-ġisem u d-dem ta' Kristu flimkien bħala xhieda ta' fedeltà għal vokazzjoni li huma rċevew nitolbu. Għal popli kollha sabiex huma wkoll jarfu kull don li jint tagħtihom biex jarfu wkoll jaqsmuh magħhudhom il-bnedmin kollha biex hekk fid-dinja is-saltan, il-ġustizzja, il-paċi u s-sliem nitolbu. Għalina l-koll sabiex quddiem sitwazzjonijiet ta' dbatija ta' tant bnedmin aħna nkunu lesti li mmiddu jdejna u ngħinuhom nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija nitolbuk dbirek il-familji tagħna. Għamel li huma jikbru fil-fedeltà u fl-imħabba tagħhom lejn xulxejn nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla missier li tajtna l-ġisem ta' ibnek bħala ikel fuq dina l-art u ran tal-ħajja, għati lilna li nieħdu sem fil-qsim tal-ħobs li l-Ispirtu Qaddis tiegħek jammilna l-koll ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Giornata
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej kebbes qlubna bin-nar tal-Ispiritu Santu. Int lil Sant Alfons Marija de Liquori tajtu il-grazzja li jiċċelebra dawn il-misteri u bijhom joffrilek lilu nnifsu bħala vittma qaddisa bi Kristus jedna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus jedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Alfons inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li huwa x'għandek u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewwiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kilaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u bixorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema hekk fl-art.
خبزنا ta' kull jum atina llum. Aħfrilna d-dunubietna bħal ma naħfru lil minu ħati jarina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdejt kelmu
nitolbu. U Alla, inti tajtna l-San Alfons Marija de Liquori b'amministratur fidil u predikatur magħruf ta' dan il-misteru kbir li jiċċelebrajna. Għamel li aħna għaddejja tiegħek nersqu sikwid biex nieħdu sehem fih ħalli bih infaħruk bla għeda bi Kristus Siedna. Nixtieq inħeġġiġkom biex f'dawn il-15 il-ġurnata, anzi jinqas 13 ta' qabel il-festa tal-Assunta, niltaqgħu ninġabru hawnhekk 10 minuti qabel fit-28 għaliex flimkien kull jum sejrin ngħidu it-talba sabiħa tal-Kwindiċina. Huwa talb li tistgħu takkwistaw anke mill-ħanut tas-santwarju, talba qasira miktub maħduma minn talb tal-Knisja tal-Orjent u talb tal-Knisja tal-Punent tagħna. Biex hekk flimkien il-festa ta' Santa Marija forsi ftit nafu hija l-unika festa li jiż-żewġ knejjes jiċċelebraw fl-istess ġurnata. Kemm hija xi ħaġa sabiħa li aħna l-koll bħala insara taħt raj wieħed li huwa Kristu nitolbu flimkien u hekk din it-talba Marija qiegħda taqqat diġà minn issa il-knejjes tal-Lvant u tal-Punent fi knisja waħda permezz ta' din it-talba liturġika. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna